ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika urew li matul l-2025 aktar minn 192,000 turist barrani żaru Għawdex, żieda ta' 7% fuq is-sena ta' qabel. Fi stqarrija l-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri laqa' dawn iċ-ċifri li qal juru andament turistiku pożittiv u sostenibbli f'Għawdex. F'dan il-kuntest irrefera għad-distribuzzjoni tat-turisti barranin matul l-istaġuni li qal kien wieħed ibbilanċjat. Iċ-ċifri juru li l-istaġun tas-sajf ospita 37%, ir-rebbieqa ospitat 27%, il-ħarifa 26% u x-xitwa ospitat 10% mit-total tat-turisti li żaru Għawdex is-sena l-oħra. Ser inkomplu ovvjament naħdmu sabiex nibqgħu impoġġu lil Għawdex fuq il-mappa turistika mhux biss tas-suq domestiku iżda wkoll tas-suq internazzjonali fejn Għawdex ikun l-għażla mhux biss tas-sajf, mhux biss tax-xemx u l-baħar iżda l-għażla tul is-sena kollha. Il-Ministru qal li filwaqt li n-numri tas-sajf jibqu l-ogħla kien ix-xahar ta' Ottubru li rreġistra l-akbar ammont ta' viżitaturi barranin, filwaqt li Diċembru irreġistra l-akbar rata ta' żieda. Qal ukoll li kull staġun matul is-sena 2025 kellu żidiet fuq is-sena ta' qabel, bil-ħarifa tara żieda ta' 22%, ix-xitwa żieda ta' 11%, ir-rebbieqa 2% u s-sajf 1%. Dwar il-konnettività bejn Malta u Għawdex, il-Ministru Camilleri wara l-fehma li din kompli titjieb. Qal li matul l-istess sena kien hemm il-fuq minn 46,000 traġiet bejn il-Gżejjer, 1,700 aktar mis-sena ta' qabel, medja ta' 126 traġiet kuljum. Minkejja dan, irrikonoxxa l-isfidi u tenna rrieda tal-Gvern biex tissaħħaħ il-konnettività. F'dan l-isfond irrefera għal pjan ta' vapuri ġodda li ser jkunu joperaw fl-2029 b'investiment ta' 130 miljun euro. Flimkien ma' task force li ser tanalizza u tagħmel skrutinju infrastrutturali tal-Port tal-Imġar. Iċ-ċifri tal-NSO juru wkoll żieda ta' 22% fl-akkomodazzjoni kollettiva. Il-Ministru Camilleri semma wkoll li matul is-sena l-oħra il-Ministeru għal Għawdex appoġġja 326 attività kulturali li ttellaw f'Għawdex.